Rapporti tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea juri li bejn l-2012 u s-sena l-oħra Malta reġistrat l-ikbar żieda ta' health care assistance fl-isptarijiet Maltin u għawċin. Ir-rapport tal-Eurostat juri li matul dan il-perjodu l-ikbar żieda ġiet irreġistrata f'Malta kemm f'termini relattivi u anke assoluti. Jgħid li matul l-2017 kien hemm 253 healthcare assistants aktar għal kull 100,000 ruħ milli kien hemm fl-2013. Din kienet tfisser żieda ta' xejn anqas minn 62%. It-tieni l-ikbar żieda kienet irreġistrata fl-isptarijiet fil-Belġju b'żieda ta' 51%. Ir-rapport juri wkoll li Malta kellha l-ogħla numru ta' healthcare assistants li jaħdmu full-time għal kull 100,000 ruħ. Joħroġ ukoll li kien hemm ta' pajjiżi li naqsu l-ammont ta' healthcare assistance b'detriment għas-saħħa tal-pazjenti. L-akbar tnaqqis kien irreġistrat fl-Olanda waqt li hemm tnaqqis konsiderevoli wkoll fl-Slovenja. Tnaqqis ieħor kien irreġistrat fil-Greċja, fl-Ispanja, l-Irlanda u l-Kroazja. Mir-rapport joħroġ ukoll li Malta għandha fost l-ogħla numru ta' infermiera u wiebel fl-isptarijiet Maltin fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt b'medja ta' 803 infermiera għal kull 100,000 ruħ Malta kellha tmien l-ogħla rata fost il-pajjiżi kollha Ewropej. L-għadd ta' infermieri f'Malta kienu aħjar mir-Renju Unit, l-Awstrija, il-Portugal, l-Italja, Spanja u l-Greċja li għandha l-inqas numru ta' infermiera bi 331 għal kull 100,000 ruħ. L-esperti tal-Eurostat żiedu jgħidu li bejn l-2012 u s-sena l-oħra l-infermieri f'Malta żdiedu minn kważi 3,000 fl-2012 għal aktar minn 4,000 is-sena l-oħra. Il-Eurostat innota wkoll iż-żieda fin-numru ta' professjonisti fil-qasam tas-saħħa fl-isptarijiet Maltin u għawċin minn 6,628 fl-2013 għal 7,489 is-sena l-oħra. Jiġifieri żieda ta' aktar minn 1,000 professjonist. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.